Il-gvern ġdid iqis ir-reklamazzjoni tal-art bħala żvilupp importanti fil-qasam infrastrutturali ta' pajjiżna. Kif ukoll pajjiżna għandu l-potenzjal li jtejjeb id-diversità ekonomika li jkun aktar kompetittiv u li ċ-ċittadin ikollu kwalità ta' għejxin aħjar. Qal dan is-Segretarju Parlamentari għall-ippjanar u simplifikazzjoni amministrattiva Farrugia waqt li nieda sejħa ta' interess għar-riklamazzjoni tal-art f'Malta. L-iskop ta' din is-sejħa hija mmirata biex il-Privat jipproponi l-idejat għall-iżvilupp. Is-settur privat illi se jkun qiegħed jersaq il qudiem bi proġetti illi jistgħu jkunu innovattivi, illi jrid jagħmel ukoll eżerċizzju ta' feasibility study u li jara wkoll illi jkun skont ir-regoli lokali, regoli u direttivi tal-Unjoni Ewropea u fora oħra internazzjonali. Is-sejħa ma tindikax postijiet partikolari fejn għandha ssir din ir-reklamazzjoni tal-art. Farrugia qal li Malta għandha 312 km² ta' art u 4482 km² ta' spazju fl-Ibħra Maltin. Is-Segretarju Parlamentari qal li fil-passat l-ispazju tal-Kosta tal-Baħar ftit ħarisna lejh u għalhekk il-Gvern huwa interessat fl-idejat li joħroġ bihom is-settur privat. Farrugia spjega li wara li jagħlaq it-terminu tas-sejħa, il-Gvern ser jevalwa minn liema dawn il-proġetti huma teknikament u finanzjarjament vijabbli kif ukoll ambjentalment sostenibbli. Din is-sejħa ta' interess turi li l-Gvern ġdid ser iħaddam politika favur l-iżvilupp ta' proġetti innovattivi mir-reklamazzjoni tal-art li jissodisfaw standards għolja. Fost dawn l-standards hemm l-oqsma ambjentali dawk soċjali, ekonomiċi, ippjanar u żvilupp sostenibbli li jassiguraw valur ekonomiku u l-ħolqien tax-xogħol.